Min jgħix fuq il-keraġ dejjem saba diffiċli li jsir sit ta' daru se jsib l-ispalla ta' ftehim bejn il-Ministeru għall-Politika Soċjali u l-Bank APS li permezz tiegħu se jkun issussidjat is-self mill-bank. L-iskema hija dik imsejħa bħala social loans, skema mirata għal dawk li jinsabu fil-lista ta' stennija għall-akkomodazzjoni soċjali u fil-lista ta' dawk li jibbenefikaw minn sussidju fuq il-kera iżda li huma f'impjieg stabili. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali fisser kif il-Gvern qed jindirizza dik il-faxxa tas-soċjetà li ma tistax tapplika l-akkomodazzjoni soċjali imma li mill-banda l-oħra m'għandix tħul biżżejjed biex tħallas l-10% depożitu qabel ma jittieħed self mill-bank. L-iskop huwa illi persuna jieħu il-loan jista' jieħu loan sa massimu ta' 100,000 euro illi tkun qed tingħata mill-bank, ma jkunx hemm 10% deposit illi wieħed irid iħallas qabel biex ikun jista' jieħu il-loan min-naħa tal-Gvern daw jaqgħu taħt ċertu kriterja. Kriterja li llum jekk jiġu biex jitolbu sussidju fuq il-kera, aħna ntuhom is-sussidju fuq il-kera. Li sa nkun qegħdin nagħmlu huwa illi naqilbu is-sussidju fuq il-kera għal sussidju fuq il-loan. Il-Ministru qal li s-sussidju ser ikun ta' massimu ta' 166 euro fix-xahar u li dawk li jikkwalifikaw ser ikun aċċertat li jingħataw il-gwida meħtieġa biex jiġu preparati għal dan il-pass. Sostna li dan il-ftehim huwa wkoll turija ċara ta' kemm dan huwa gvern li jippremja l-bżulija. Kien għalhekk ukoll il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS se jkollha rwol prinċipali biex tħejji profili dettaljati ta' kull applikant u eventwalment issegwi l-istess applikanti f'din it-triq ġdida tagħhom. Min statistika li nġabret jirriżulta li minn fuq il-lista tal-applikanti li qegħdin jistennew akkomodazzjoni alternattiva madwar 900 huma f'impjieg full-time, dan fil-waqt li mill-lista ta' dawk li jibbenefikaw mis-sussidju fuq il-kera huma madwar 400 li qegħdin f'impjieg full-time. L-ewwel nies li se jkunu kkuntattjati huma dawk in-nies li qegħdin fuq iż-żewġ listi li jlaħqu madwar 450. Il-kap eżekuttiv tal-Bank APS Marcel Kassar għalli jittama li banek oħrajn jieħdu l-inizjattiva wkoll biex proġett ta' din ix-xorta minn ħolma jkompli jsir realtà.